Wara jum ieħor jinħeba mill-ġurnalisti u jaħrab mid-domandi tal-medja, it-tieni jum konsekuttiv f'nofs kampanja elettorali, Roberta Bela tfaċċa taħt it-tinda tal-Labor b'diskors negattiv li issa sar prassi min-naħa tiegħu. F'attakk sfaċċat u negattiv l-4 filgħaxija Roberta Bela ħoloq spin oħra dwar il-Partit Nazzjonalista li skontu qed iġġellet komunità ma' oħra u Bela oġbu juża l-kriżi bejn ir-Russja u l-Ukrajna biex jattakka lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg. Ta' minkejja li għal madwar ġimgħa sħiħa l-gvern ta' Bela kaxkar saqajh sabiex iwaqqaf il-beħ tal-passaporti lir-Russi, b'segretarju parlamentari Alex Muscat sal-bidu tal-ġimgħa jinsisti li dan ma kienx se jseħħ. L-Unjoni Ewropea u anki l-Istati Uniti qed tgħid il-Golden Passports m'għandhomx jinbiegħu. Aħna l-pożizzjoni ta' Malta għadna ma ħadniex pożizzjoni. X'inhi l-pożizzjoni tal-Gvern Malti? Pożizzjoni tagħna hija ċara immens. L-ewwel nett il-kunċett ta' Golden Passports li jintqal ħafna fil-verità ma japplikax għal pajjiżna. Ejja noqogħdu attenti nkunu kawti f'dak li ngħidu. Aħna kemm mhux se titwaqqaf. Aħna Yes or no? Yes or no? ir-residenza marbuta fl-iskema jew le? Investiment marbut ma' residenza għadu għaddej. Isir. Iżda wara din il-U-turn ta' Bela li kien sforzat mill-Ewropa jwaqqaf il-beħ taċ-ċittadinanza lill-oligarki Russi u prova jinġabar billi dawwar din il-kriżi internazzjonali f'ballun politiku. Intant, wara jumejn imaqdar il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista, issa Bela spiċċa jikkupjah. Fosthom fejn jidħlu l-proposti dwar l-IVF illi diġà ressaq Bernard Gregg ġranet ilu. Mistoqsix se jagħmel għal familji li wliedhom jattendu għal attivitajiet ekstrakurrikulari fosthom tal-arti. Bela oġbu jwieqed il-proposta tal-Partit Nazzjonalista. Kelma b'kelma. Għal min jibgħat it-tfal tiegħu għal attivitajiet ekstrakurrikulari se nkunu qed nagħtuh 300 euro fis-sena biex ikun jista' jibgħat l-tfal tiegħu hemmhekk. Aparti dan kollu wara rekord ta' 4 ministri differenti u kriżi fl-edukazzjoni, Roberta Bela oġbu jwiegħed żieda fil-pagi tal-edukaturi, proposta oħra tal-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali. Roberta Bela saħaq ukoll li l-gvern immexxi minnu se jkun qed jagħti importanza lill-iskart iżda l-kredibilità ta' Bela f'dan il-qasam hija realtà magħrufa wara l-fjask tal-kampanja Sorted Out. Bela prova jikkopja wkoll il-weda dwar l-istipendji, meta kollu gvern ġdid nazzjonalista mmexxi minn Bernard Gregg qed jikkommetti ruħu li jżid l-istipendju tal-istudenti Maltin u Awċin b'25%. Għaliex verament jemmen f'uliedna u fl-edukazzjoni illi tant għandu bżonn dan il-pajjiż.